ħsibijiet u tifkiriet u mħabba marmuta mal-akbar misteru, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Jisħoqlu il-ħanuf li jkun maqtul, li jirċievi il-qawwa u l-għana, il-erf, staħħa, il-ġieħ, il-glorja u t-tifħir għal dejjem ta' dejjem. B'dan il-kliem li jaqqat il-mewt mal-glorja, l-akbar falliment mal-akbar suċċess, jaqqat il-ħaruf maqtul mal-ħaruf glorifikat, natu bidu għal din il-proċessjoni li sejra tibda ħirġa bis-sede ta' Soċjetà Kazin Santalina Banda Duke of Connaught Home.
Illum sejrin assistu għal dak li ma daqqatajn jider falliment. Ma kienx hemm falliment akbar fil-kultura latina u ludija li bniedem ikun ikkundannat għal mewt tas-salib. Għalhekk meta s-saċerdoti l-kbar u x-xjuħ tas-Sinedriju ftehmu li mhux biss jeħilsu minn Ġesu, iżda eliminawh bil-mewt tas-salib, kienu qed jippruvaw u minn għalihom wasslu jagħtuh l-akbar umiljazzjoni u jniżluh fl-istorja bħala ribelli, kriminali, għax għal dawn kienet merfuqa il-mewt tas-salib. Mewt l-aktar krudila, kifra, kera u tadbatija li qatt ma kien hemm bħala. Iżdum li refaħ fuq is-salib maqtuħ mill-art kienu bla ma jqafu l-estewlu mhux patibolu imma tron, mhux kundanna imma rebħa, mhux umiljazzjoni imma glorja, mhux tkasbir imma erf, saħħa u tifħir u mhux mewt. Għax Kristu ma setax ikun rebbieħ dak li rebaħ il-mewt jekk qabel ma jġarrabx il-mewt infisa. Għalhekk sejrin naraw bniedem umiljat, bniedem imbiċċer, imsawwad, imsallab. Sejrin naraw fid-der falliment, iżda sejrin naraw ukoll il-glorja tiegħu. Eħflu naqa fuq il-bankina.
Transmutate! Legno! Consistite! Ordine, seguate! Ordine! Legno! Ai terra! Legno! Ai terra! Scuta fronte! Auxiliares, dirigete a fronte! Scuta muro! Arme! Formate! Reclute! Uno! Due! Tre! Reclute! Uno! Due! Tre! Avanti! Ad ordine! Ad ordine! A testudine! Formate! Milites! Atsigna! Giappone! Muovete! Adex Giappone!
طيب. Oh, all right. قدامك
tal-figura ta' Sidna Ġesu Kristu u lissa se naraw ukoll mal-11 l-Apostlu. Ibu miktub fl-Evanġelju skont San Luqa dan il-kliem. Meta sar il-ħin, Ġesu qgħad fuq il-mejda flimkien mal-Apostli u qalilhom kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbagħti. Għaliex ngħidilkom din l-ikla minix se nagħmilha iżjed sa ma tkun seħħet għal kollox fis-Salt Natalla. U qabad il-kalċi, ratt il-ħajr u qal: ħudu dan il-kalċi u aqsmuh bejnietkom. Għaliex ngħidilkom min issa l-qudiem ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa ma tiġi is-Salt Natalla. Qabel ma ħarġet il-figura ta' Kristu rajna wkoll mill-Antik Testament il-Adam u Eva. Rajna wkoll il-figuri ta' Kajjin u Abel, il-ħażin, tajjeb. U rajna wkoll il-figura ta' Re David. Ir-raj li fuq Samuel dilek iż-żejt li bih ħattru sultan tal-Lud. U rajna wkoll mill-Antik Testament, biżna l-Ġdid Testament, għal-palm u żebbuġ li bih in-nies twajba bdew ixejru u jgħidu Ożanna lil bin David. Meta rajna il-figura ta' Re David, dan ir-raj li fuq Samuel dilek iż-żejt li bih ħattru sultan tal-Lud, David li skont il-Bibja Alla sab l-oġba tiegħu fih, huwa kiteb ħafna salmi ta' tibħir. U f'dawk is-salmi huwa wkoll ħabbar il-miġja tal-Messija. Meta rajna l-palm u ż-żebbuġ ħerġin u n-nies jgħidu Ożanna lil bin David, ftit jiem wara Ġesu kellu jilqa' madwaru lill-Apostli dik li aħna nsejħulha bħala l-aħħar ċena skont ir-Rit Ruman li kienet ikla tal-Pesaħ, l-ikla tal-Għajb. U meta huma ħarġu mejjunin mill-Anġlu mibgħut minn Alla sabiex ifakru il-ħarġa tal-poplu ludi mill-Eġittu. U f'dak il-lejl Ġesu kien qal ħudu kulu dan ġismi.
Ħudu xorbu dan u demmi u għamlu dan tifkira tiegħi. Anki meta rajna l-Melkisedek, dik il-figura misterjuża, mistika, enigmatika, li marit ta' Abram u offrilu l-ħobs u l-imbit, sinjal ta' ħbiberija u mħabba. Għal Ġesu sar mhux bis-simbolu ta' ħbiberija, imħabba u dedikazzjoni, imma l-imħabba nnifsu, l-imħabba it-traduta minn wieħed fosthom.
Konna mirajna u koll ftitilu l-bandalora li ħarġet mit-triq taħdejn il-kazin bil-pittura li tirrappreżenta li sidna Ġesu Kristu flor tal-Ġessema li daka kien xogħol oriġinali ta' Mark Farrugia. Rajna ħerġin ukoll personaġġi li għandhom xaqsmu mal-passjoni ta' Ġesu Kristu. Rajna Ġuda, wieħed mit-tnax li rajnieħa ftit momenti. Ġuda l-Iskarjota kif nafu għan fakkar għal ħaġa waħda, it-tradiment tiegħu ta' Ġesu Kristu. Rajna wkoll ħerġin membri tas Sinedriju fosthom lil Anna li kien missier il-mara ta' Kajfa li kien il-qassis il-kbir f'dik is-sena. U issa qed naraw ħireġ is-serduq. Is-serduq huwa simbolu taċ-ċaħda ta' Pietru. Fil-fatt mill-Evanġelju naqraw Pietru ngħidlek li ma jiddinx illum is-serduq li ma tiċħadx 3 darbiet li ta' Rajna ħireġ ukoll San Ġwan il-Battista li għandu x'jaqsam ħafna mal-figuri li qed naraw ħerġin bħalissa tas-Sultan Erodi li kien it-tetrarka tal-Galilea. Dak kien wieħed minn ulied Erodi l-Kbir li kien isaltan meta twieled Ġesu. Erodi kien dak li kundanna l-mewt lil San Ġwan il-Battista, il-prekursur ta' Ġesu. Wara li Sanedrin ikkundanna lil Ġesu għal-mewt ħaduh quddiem il-gvernatur tal-Ludija, Ponzju Pilatu, biex dan jibatu għal-forka. Iżda billi Ġesu kien Galilew, Pilatu batu ant Erodi, l-inserta kien Ġerusalem għal-festa tal-Għajda. Iżda Ġesu baqa' siket qudiemu. U dan it-tetrarka meta ra hekk ipprova jgħaddih ta' miġnun u batu lura għand Pilatu. Erodi ħakem bħala tetrarka tal-Galilea mis-sena 4 qabel Kristu sas-sena 39 wara Kristu meta r-Rumani eżiljawh fi Spanja fejn miet.
Qed naraw ħireġ issa il-figura ta' Ċesri, il-ġenerali, dittatur Ruman. Fil-Palestina l-poplu baqa' jżomm it-twemmin tiegħu bla ma ġiet imposta fuqu il-qima lejn Ruma u lejn l-Imperatur. Huma tħallew iżommu s-slaten tagħhom u l-mexxejja reliġjużi tagħhom u m'għandniex ngħidu taħt il-ħarsa ta' Ruma. Giulio Cesare, b'rikonoxximent għall-għajnuna militari li kien batlu Antipater missier Erod il-Kbir fil-ġlied li kellu fl-Eġittu, kien tom garanzija għal dawn id-drittijiet reliġjużi flimkien ma' tnaqqis fit-taxxi u dritt li jiltaqgħu regolarment fis-sinagogi tagħhom. Kull fejn taħkem l-Ajkla Rumana laqat bħal dawn ġew miċħuda għax fihom Ruma tara bejtiet ta' konfoffi u rvellijiet kontrija. Kif biex ħażeġ reġa. Bħal ma t-telem. Sara xi raġantur issa bħal.
Wara li rajna l-figuri ta' Salamun, Pilatu, Barabba, u smajna l-banda ddoqqinna il-marċ funebri għalla memorja di Nino Sultana mill-pinna ta' Sur Direttur Maestro Aurelio Belli. Issa wasanna għal-moment li ħafna konna qed nistennew dil-proċessjoni għax ħerġin issa nassistu għal ħruġ tal-istatwa ferma artistika ta' Ġesu Redentur li hija proprjetà tas-Soċjetà Kazin Santa Lina Banda Duke of Coneto. Statwa li nħadmet mill-artisti Awċin Michael u ibnu Adonai Camilleri Kawki fis-sena 2007 u għall-ewwel darba sejra s-sebbaħ it-toroq tagħna ta' Birkirkara. Pilatu għallilhom araw, għawnu l-bniedem. Xirraw hekk il-qassisin il-kbar, las li xabdew jgħidu, iktar, salbu, salbu. Pilatu għallilhom, xuduqu salbu hinto, imma nsibeb daħtija fe. Imma l-lut wieġbuh, aħna għanna liġi, u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Allura meta sema dan, Pilatu aktar besa u tajulhom biex jisalbuh. Inkomplu dil-proċessjoni biblika b'diversi karattri mill-Antik u mit-Testament il-Ġdid. Qed naraw l-Abraham, missier Ismael, u l-Iżak dak li konsidra lilu nnifsu skont it-tradizzjoni biblika bħala fundatur tal-Ġudajiżmu. Ġakob bin Iżak u neputi ta' Abraham kellu 12 liber li waqfu 12 tribu ta' Izrael, Lut, Insara u Musulmani. Jipperċepixxu f'Abraham il-missier tal-kredenti. Abraham ħares il-fuq u rar ħaruf imħabbel maqrunu f'Barbuxell u Amar qabat lilu offrija bħala sagrifiċċju
biskambju għal-ibnu. Il-Bibbja tfaħħar lil-lek imsejjaħ missier il-fidi għax hemmen kontra kull tama u għax qatt ma ddubita li Alla jwettaq dak li wiegħed, anki jekk jidher impossibbli. Naraw issa ħerġin il-ħallilin li ġew msqalbin il-Masihna Ġesu Kristu kif nafuhom il-ħallil it-tajjeb u l-ħallil il-ħażin. Qed jitfaċċa issa fil-bieb x'mun iċ-Ċirinew li skont il-Vanġeli ta' Mattew u Luqa fit-triq tal-Golgota, ir-Rumani qabduh biex jerfa' s-salib ta' Ġesu għax Ġesu kien madur ħafna. X'mun iċ-Ċirinew li għal ftit ħin refa' lil Ġesu it-toqol tas-salib kien sempliċement personaġġ bla importanza fid-dram tal-Passjoni. Imma f'daqqa waħda kiseb rol prinċipali. Naraw issa l-figura ta' Mosè. Mosè kien il-mexxej tal-poplu ludi li laqa sejħa t'Alla li kellmu f'ħuġġiġa nar qalb l-Ollieb. U ordnalu biex joħroġ il-lud li kienu l-sira fl-Eġittu u jmexxihom lejn l-Art Imwiegħda. Fuq il-montanja Sinaj, Alla għamel patt ma' Mosè u taħ il-liġi fl-aħħar il-bini tat-tabernaklu u l-istituzzjonijiet tal-kult. Hekk permezz ta' Mosè ulied Iżrael saru ġens ħieles taħt il-ħarsien t'Alla li jagħmilhom il-poplu magħżul tiegħu. Din hija l-arka tal-biberija merfuqa minn dawn l-erba' ġuventù. L-alleanza bejn il-poplu ludi u Alla u li fija kienu merfuqajn il-kmandamenti. Naraw ukoll dan il-famuż anqud Eneb. Għaliex meta l-Lut wara snin twal ta' tmexxija, issa li Mosè kien miet u kien f'kollox f'idejn Aronne, ħadhom lejn l-art tal-Ġudea sabiex jurihom x'inhi din l-art. U l-art kienet li tagħti ħalib, li tagħti l-għasel u frott bnin. U bħala turija ġabulu frott u anqud kbir.
Din l-art hija simbolu tal-art eterna, tal-art li kellu jsaqqi b'demmu Sidna Ġesu Kristu. Jirġa issa l-immaġini tal-Veronika. Imminti Sidi Mulej jismi tafu mara. U rispettajtni kull darba li rajtni imqarjek sejħuli adultera li xirqila tħaġġir skont liġijiet li jagħmlu l-irġiel imħarsa mill-liġijiet tagħhom stess. Imqarjek ġejt qudiemek bil-laqam ta' midimba magħrufa jew mara bladen li saħansitra jruni li fija daħlu seba' xjaten. Lili mara qatt bħalma qed fuq Marija ta' Betanja li jien għażilt l-aħjar ħaġa. Jien mara ma bżajtx nimxi warajk li msallab li kundannat il-kriminal skont is-sentenza. Is-siħib ma dawk in-nisa li ġew miegħek mill-Ġudea li kienu jaqduk. Ma stħajtx kif stħaw l-oħrajn saħansitra dawk li kienu max-xirka tiegħek, jegħu dawk li għajtu Osanna kif raw grieħel glorjuż mill-bieb sabiħ tal-olja taż-żebbuġ. Ma stħajtx ġejt warajk mhux bħal dawk li fejjat li tajthom id-dawl li naddaftom mill-ġdiem li tmajt dawk ma ġewx warajk. Rajna s-saddej ukoll il-karattru ta' Iżajja. Il-profeta Iżajja bin Amos għex fl-aħħar nofs tas-seklu 8 qabel Kristu. Iżajja l-ktib tiegħu huwa importanti ħafna u ġie użat minn Ġesu Kristu stess u mill-Apostli fil-predikazzjoni tagħhom. Il-figura li ħirġa issa huwa Daniel li kien ludi li jiġi meħud fil-Babilonja u mqiegħed għall-qadi tas-Sultan Nabucodonosor. Hawnhekk hu juri jerf li kien jisboq bil-bosta dak tal-astroloġi tal-Babilonja l-aktar bit-tifsir tal-enigmi u l-ħolm li kienu jittajru n-nas tas-sovran. U b'dan il-mod u juri l-fidi tiegħu fl-uniku Alla.
Wara da ċenturjun Ruman li qed naraw ħireġ, titfaċċa ir-Reġina Ester. Kienet fajla ludija li tiġi magħżula bħala reġina minħabba l-ġimien tagħha. Alla jinqeda bil-ġmiel u l-kelma perswasiva ta' Ester biex isalva l-poplu ludi li kien qed jgħix ħajja jibsa fost il-pagani. Il-figura Ester turina li l-ulud tas-salkna ma jiswewx xejn ħdejn il-ħajja u s-salvazzjoni ta' ġenza. Il-figura li issa ħarġet hija Ġuditta. Se naraw issa l-ħerġin il-Marija ta' Kleofa. Dik kienet il-mara ta' Kleofa, ħu San Giusepp, l-Apostlu San Ġakbu Żgħir, u allura kienet it-sija ta' Ġesu. Kienet preżenti taħt is-salib ta' Ġesu fuq il-Kalvarju. U waħda minn nisa li ġarrew u firxu l-mirra fuq il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Naraw ukoll il-figura Tomna Marija, Ġesu, li ma kienx biss Ġesu bħala bniedem illa li tagħtu l-ġisem bħal tagħna l-bnedmin imma wkoll l-ewwel waħda fost id-dixxipli għaliex emenet fih qabel ma nislitu fil-ġuf safi tagħha. Kif nafu l-iva ta' Marija li qalet lill-anġlu laħqet il-milja tagħha fuq il-Kalvarju meta Ġesu kienet hemm wieqfa taħt is-salib tbati miegħu għall-fidwa tal-bnedmin kollha. U qed naraw ukoll il-Marija ta' Magdala magħrufa l-Madalena. Magdala kienet belt żgħira max-xatt tal-Baħar tal-Galilea. Ġesu għamel ħafna ma' din il-mara, l-aktar meta ħelisa minn 7 xjati. Kienet mara sinjura ta' sapport finanzjarju għal Ġesu u għal 12 l-apostlu tiegħu. L-ewwel waħda li rċevit l-aħbar tal-qawmin mill-imwiet ta' Kristu minnu nnifsu li bata twassal dan il-ferħ lill-apostli. Nammiraw issa ħerġin waħda wara l-oħra is-7 kelmiet li qal Ġesu Kristu qabel ma mien.
Jirġa issa l-figura tal-Longinus. Aħna nafuq bħala ċenturju li nifred bil-lanza tiegħu il-ġemb ta' Ġesu mejjed fuq is-salib. U jingħad li Longinus, li kien kważi jama, fieq bil-ktar tad-demm u l-ilma li ħarġu mill-kustat ta' Kristu msallab u waqgħu fuq għajnejh. Fil-fatt huwa konverta, ħalla l-armata Rumana u sar raħeb fil-Kappadoċja.
konna miraw il-bandalora artistika li jem fil-ġem l-Knisja, bandalora artistika ħafna li ta' rappresenta l-kruċifissjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Qed tiġi akkompanjata mill-banda Duke of Cornwall. Rajna ħerġin ukoll il-ġona u qudiemna hawnhekk hawn xmun il-profeta li qal lil Marija fuq Ġesu dan il-bniedem għad ikun sinjal ta' kontradizzjoni għal bosta u sejf għad jinfidlek qalbek. Issa se jibdew ħerġin ukoll is-seba' duluri ta' Omna Marija. Fit-tradizzjoni ludija, anke dik nistanija, numru 7 huwa numru perfett. U għaldaqstant, għalma fil-ħajja ta' Marija ġew identifikati 7 waqtiet ta' ferħ, hemm ukoll is-seba' duluri. Se narawhom dawn il-bandalori li ħerġin issa, l-profezija ta' xmun, il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju li ħabbar lil Marija is-sejf kellu jinfet il-qalb tagħha. It-tieni dulur, il-ħarba lejn l-Eġittu, meta Erodi beda jfittex li joqtol il-Ġesu li kien għadu tarbija. It-tielet dulur, it-telfa ta' Ġesu fit-Tempju. Ir-raba' dulur, il-laqa ta' Ġesu mobbi bis-salib fit-triqtu lejn Kalvarju. Il-ħames dulur, it-tislib ta' Ġesu. Is-sitt dulur, Marija li tilqa' l-ġisem mejjed ta' Ġesu fi ħdana. Is-seba' dulur, id-difna ta' Ġesu. dawn il-marċi kif jew tansbieħ qed indoqqilna l-banda tagħna Duke of Cornwall qed nerġgħu lejn it-tmiem. Rajna nerġin Nikodemu Giuseppe Arimatea. Nikodemu li ġab miegħu taħlita ta' modu sabbara biex jitferxu fuq il-ġisem ta' Ġesu.
Arimatea, Giuseppe Arimatea, li kien għamel possibbli d-difna ta' Ġesu. Dak iż-żmien in-nies komuni kienu jindifnu fl-art, imma n-nies ta' statura soċjali kienu jindifnu fi grotti u opera. Għal daqstan nistgħu ngħidu li Giuseppe Arimatea tal-Ġesu difna tal-lum. Il-proċessjoni u l-ħsibijiet tagħna li terqu magħna tul din il-mixja biblika waslet biex tintemm. Tintemm karattri li għandhom x'jaqsmu anki magħna mal-istorja tal-Kristjaneżmu imma l-aktar mal-istorja ta' Birkirkara, parroċċa bażilika kolleġjata iddedikata lil Santa Elena. U għalhekk jekk hemm post Malta fejn is-salib fejn il-passjoni għandha tiġi ċelebrata bl-akbar devozzjoni u appropju hawnhekk f'din lokalità. Għax kien l-Imperatur Kostantinu fl-editt imsejjaħ ta' Medjolan tal-libertà lill-Kristjaneżmu. Kostantinu tal-libertà lill-Kristjaneżmu u għażel is-salib bħala sinjal tal-Imperu ġdid. Dak li kien għid issa sar glorja. U miegħu tissieħeb ommu ix-xwejħa Elena li kellha imħabba kbira għal dan il-bniedem Alla. Dan il-bniedem li ssallab u jagħmlet mezz li ssib is-salib. U hekk dan il-ħsieb nintemmu issa il-grux ta' il-proċessjoni bil-Każin Sant'Alina Banda Jukov Konitsom. Nistidinkom biex niltaqgħu aktar tard għat-tablos li sejrin jittellaw fit-triq il-wied.